Raġel qed ikun infittex mill-pulizija wara hit and run fil-Ħamrun. Jirriżulta li sewwieq ta' karozza laqat karozza tal-pulizija iżda ħarab minn fuq il-post, aktar tard abbanduna l-karozza li kienet misruqa u ħarab minn fuq il-post. Il-każ beda fi triq Karwana de Majo, kantuniera mal-Knisja ta' San Gejtanu l-Ħamrun. Hemmhekk ħabat ma' karozza tal-pulizija u baqa' sejjer, imma s-sewwieq abbanduna l-vettura misruqa żewġ kantunieri bogħod fi triq il-Kbira San Giuseppe. Biex abbanduna l-karozza tat-tip Hyundai is-sewwieq tela biha b'kollox fuq il-bankina minkejja li f'dak il-ħin kienu għaddejjin in-nies. Skont xhieda fuq il-post li raw dak kollu li seħħ u li tkellmu ma' Net News, malli tela bil-karozza fuq il-bankina s-sewwieq ħareġ jiġri mill-karozza u tela jiġri fi triq Anton Buttigieg fejn irnexxielu jaħrab mill-pulizija. Sakemm numru ta' pulizija bdew minnu fih tfittxija s-sewwieq, oħrajn marru ħdejn il-karozza abbandunata fejn bdew bl-investigazzjonijiet tagħhom. Aktar tard fil-post mar raġel ta' nazzjonalità barranija li qal li hu s-sit tal-vettura u li ttieħed l-asta tal-pulizija l-aktar stħarriġ.